kritika li għamel il-whip tal-gvern il-bieraħ Glenn Bettingfield fuq l-istituzzjonijiet fosthom l-Standards Commissioner, l-Ombudsman, hija aċċettabbli għalik? Ara kif taf Karl, dal-gvern minn Jannar tal-2020 kien l-aktar wieħed tul is-snin illi ta' riżorsi lill-istituzzjonijiet attrezzhom sabiex ikunu jistgħu jaħdmu u ħallihom jagħmlu xogħol bl-aktar mod liberu. Naturalment l-unika ħaġa li stennejna kienet u għadnet nistennew kif naturalment huwa mistenni f'soċjetà demokratika li hija mibnija fuq is-saltna ta' dritt illi kull istituzzjoni f'pajjiżna taqdi biss ir-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja u ebda ieħor. Per jekk ħassemmili fuq attakki. Bil-forsi kolli ngħid illi l-attakki vera u propji jiġu minn dawk fosthom il-kap tal-oppożizzjoni li jmur qudiem il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija biex iżeblaħ jew jintimida jew jikkundizzjona l-aġir tal-Kummissarju tal-Pulizija. Jiġu minn dawk illi kontinwament għal kull deċiżjoni li tieħu l-Avukat Ġenerali jattakaw b'mod frontali. Nsemmi l-aġir mbagħad tad-deputat Jason Azzopardi illi għamel l-iktar ħaġa li jien nara skandaluża anke bħala avukat illi immedjatament qabel kien jaf illi imħallef se jagħti digriet u jekk ħass li kellu konflitt ta' interess kellu rimedju sempliċi illi jirrikużah bil-mezzi legali illi tipprovdi l-liġi m'għamilx hekk, mar quddiem is-social media, ra xivvinta fuqu biex propju jikkundizzjona deċiżjoni ta' Qorti Superjuri. Dawn huma l-vera attakki u aħna rejna li bil-kontra aħna nemmnu fl-istituzzjonijiet. Mhux eżatt temmen fl-istituzzjoni meta inti you're calling them out literalment istituzzjoni b'istituzzjoni waħda minnhom u meta ikollok lil Bettingfield jagħmel dawn l-statements. Ma xekkilx anke l-ħidma tal-gvern f'riformi fuq inna fil-governanza? Glenn esprima il-fema tiegħu però għatlek m'hemmx dubju li b'mod ġenerali l-ħidma ta' dan il-gvern, anzi, priorità assoluta tagħna kienet il-qasam tal-governanza tajba. U kull fejn kellna episodji aħna dejjem urejna illi nemmnu fis-serjetà, li nemmnu li nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu, però kif nerġa' qed inkun forsi repetittiv, ejja nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu, imma li nistennew minn għandhom li tistenna s-soċjetà minn għandhom huwa li jaqdu r-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja u ebdan ieħor.